stemma araldika ta' Monsinjur Anton Tewma iddur mal-motto tiegħu li huwa għażel għalih innifsu baqa' miexi magħhom maħut mill-ktieb mill-Vanġelu skont San Luqa mill-episodju tad-dixxipli ta' Emmaus. U bħala element viżiv ta' dan il-kunċett ġiet magħżula iċ-ċawla li tissemma fil-tieni ktieb ta' Slatin illi kienet titma' lil profeta Elija meta huwa kien maħrub fil-wiet ta' Kerit. L-iskrittura tgħid illi din iċ-ċawla lil profeta kienet iġġiblu l-ħobs u l-laħam filgħodu u filgħaxija biex il-profeta jkun jista' jitrejjaq. U allura fil-kummentarju ta' Sant'Efrem jikkommenta dwar dan il-passaġġ u jgħid illi dan il-ħobs huwa sinjal tal-Ewkaristija. Għaliex l-Ewkaristija hija l-ħobs illi tmantnina għal matriq. Fil-waqt li Sant'Efrem jgħid ukoll illi il-laħam huwa simbolu sinjal tal-kelma. Għaliex il-kelma saret laħam, saret bniedem f'Ġesu Kristu. Mhijiex kelma astratta, imma il-kelma tal-għalina hija persuna, il-persuna ta' Ġesu Kristu. U allura dawn iż-żewġ elementi huma s-sinjali li bihom Ġesu jakkumpanja lid-dixxipli ta' Emmaus. Mhux biss imma huma s-sinjali illi Ġesu anki llum jagħmel lilu nnifsu preżenti fost il-Knisja tiegħu. Jidhru wkoll żewġ faxxi koħol fil-naħa t'isfel tal-iskut illi jirreferu għal wiet ta' Kerit għan-nixxija tal-ilma minn fejn kien jixrob il-profeta li huma sinjal tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu wieħed mis-sinjali tiegħu huwa l-ilma fejn Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan jgħid min jieħdu l-għaġġ jiġi għandi u jixrob. Allura hija stemma li turi akkumpanjament. Turi l-mulej Ġesu li jimxi mal-poplu tiegħu li jibgħat dan l-ispirtu biex jakkumpanja lill-poplu tiegħu fid-dinja, fiż-żminijiet u fis-sitwazzjonijiet tal-lum. Imbagħad fir-ras tal-iskut għandna s-simbolu l-istemma ta' Għawdex għaliex teoloġikament l-isqof ma jeżistix jekk mhux bħala r-ras tal-Knisja li huwa imexxi f'isem Ġesu Kristu.